ġifiri, femmu n-naqra, għawek kien għawtiċ il-birax? Iva, t-tiċ taħna. Fejnu l-partner? Ta' minċ taraħħa. Għaw, edha, t-ikbi. Da' t-tiċ mux bej raġul mara, bej mara u mara. Nizbjani, ġifiri. Kieġu naħseb jien. Għandek xan għamil. Jina għandek għas soltu, niskenjawni. Għamma għandejon. Jekna għata għas lejja. Għandek għas verjoni. Għalifin. Yes, għandek bżon xi ħaġa, sir. Sekonda, sekonda. Lejle, skull, sbjani, skull, sbjani, għas bżon xaġa lejja. Għatlak, għatlak. Hemm xi problema, sir. Problema. لا ما عندنا شيء كونتر الليزبيان ما ترى لا شيء انسي allora ti sto facendo da sei giare esatto e femmini ora cerimonia così ta scusa no ma fex no ma fex ma allora intanto me ne zewwejkom mentre tu zewwejna no ma sa ne zewwej jo knisia e do zewwejna l'ufficiale ma sa kash fil bebe do so post ma raura cioè ad come raggio scusa e come butto chance a sta la ha esempio na marati hai mentre con le piedi non tendur bi hai no non sei vado kif esa Jekk intom jaħbtilkom flimkien. Tistgħu tagħtu kasna? Skużawna, skużawna, imma jiena ma tantx għandi please bija. Allura għalhekk insaqsi, mela, stenna ħa nifhem, ħa nipprova nifhem. Jiġri hawnhekk kellkom ir-rigali. Eżatt, fuq din il-mejda. Naw l-envelopes bil-flus u r-rigali. Tajjeb, tajjeb. Għandkom xi suspett dwar minn sa ħadhom? Le, oh, suspetti m'għandniex, ifhimni, dak inti ġżajr bej erba' familjari. Erba teħbib u l-kappellano. Hello? Horace tal-bibin? Isma, feħan il-taqaw għantik il-deposit? Mux biex namlu bibin jew, minna għussu ġejn il-turisti ta? Fejn il-taqaw? Tajjeb, minħan u nilbes u niġi, tajjeb, narak Horace, narak. Ciao. Imma jien vera jġru li ta' mela kollox kien miex isew. Għaw fejn il-pipe li tibni t-torri. Imma meta jibda ġej kollox ħażin kif jgħid il-Malti, iftħilhom. Għaw sir, isma' Ħares, għax jien kien hawn tal-gaffa u tal-krejn u bdew ħafru. Ġew qed naqamalu. Ma dak ma' Graham, il-Pulizija. U qalli rridu nifqu, għax sabu xi oqbra Rumani qalu. X'nagħmel noqtlu? Ele? Okej, ħana taċċa ġew ġejjin. Mela, Ivana qed li hux. Iva, hi. Ivana ara x-xogħlijiet ħajkollhom jieqfu sakemm isiru t-testijiet li hemm bżonn. Ispittur, tieħu ħsieb li x-xogħlijiet ma jkomplux inti? F'idejna, għalhekk jgħataw. Bża waħda, Jeremy hux qed li? Iva, hi. Jeremy Costa Cooper, studjajt l-istorja ta' Malta u dik Ewropea. Iggradwajt fil-ġeoloġija u l-arkeoloġija. Uħadd il-Premju Internazzjonali u fżik għal dawk li eċċellaw fl-iskavar.
U jina għalfanna l-Anson, ma gradwajt xej, imma gradwajt għaf dok li taqbżilom malajr. U ma minna ħdemjien, taqbżlu iktar minni, issa s-sena għamlu. Ara li ġrif kazijiet bħal daw, jittieħed sempil. U jħuħdu il-laboratorju biex jisir il-testijiet biex jaraw jekk il-fdalijiet f'dal-kas u mhux Rumani. Imma jekk mhux minnu x-xogħol jista' jitkompla mhux problema. Eh, u jekk ikun xi Ruman? F'dak il-każ ix-xogħol irid tiridu jieqfu u titlaq qudiem il-bord sakemm jiddeċiedu jekk dak li sibna kienx Rumani jew le. Issa ħi permettuli ħaniżel għas-sampil. Dak il-ħin kien li qabtit nitfilhom it-tnejn li huma. U mit-sen oħra jsibu l-fdalijiet ta' żewġ fis-Swied Maltin. Imma s-sopportejt għax l-pajp qal li biex ma nagħmel xejn. Heh, ma minn xejn. Ġifieri inti qed tgħid li fuq il-biċċa xogħol temmeri għandek mhux temminni. Le, dwar il-biċċa temmeri qed nemnek, li mhux qed nemnek hu dwar id-dba żwir u t-taħwit li daħħaltni fih. Imma jaħsra fuq ix qed titkellem. Id-dba żwir u t-taħwit li inti flimkien ma' dak il-kriminal il-pajp qegħdin tagħmlu. Ma nafx qed tgħid, ma nafx. Eli ma tafx. Mela ħanibda nsemmilek trid. Ejja, faqa ejja, nara x'qed tgħid. Il-burdell li mortu Brussels. Li suppost attulli li kontu sejrin ġa restorant, ma mortu ġa restorant ċejn, u min jaf xamiltu. Meta ġew il-mexxejja tal-Ewropa, alla jbirek it-tender intrebaħ mill-parroċċa ta' Sant'Antnin. U idba biswi t-taħwit illi kien hemm biex intrabaħ it-tender. Issa di kienet l-irħas. Kienet ja xisa. Tal-kappella na xux tal-veli. Ħatkun l-irħas. Willi, qed fotti! Xavier Caterers, 34,000 u l-parroċċa ta' Sant'Antnin. Aħna wil, aħna wil. Aħna wil. 33,999 € u 99 centesimu. 1 cent inqas minn Xavier. Yeah! Isma'ħiet inkollax, ta'? Aħna għandna Sant'Antnin magħna dak bil-fors għal għandna grazzi għalhomkom. Inkompli? Isma' jista' jkun. Illi forsi fuq daw l-affarijiet x'kejkin għandek ftit raġun. U żgur li għandi raġun. Tant għandi raġun li jaqbellek turmur u tibda tfittex avukat għax jien minnhom se nibda l-proċess tad-divorzju. U jekk biżbiż toħroġ l-iskandlu tal-burdell, anki bażi tan-nullament għandi. Ara ammur sa t-tojri tax mu jgħet uħossi tajba xejn. Ħana bil-lek ta' t-silma għalbi. Lele. Hello. Hi, Ernest. Hala. Sopra intended. Sopra ten. Sopra. Sopra tende. Isma. Ibat li li naqra messaċa xi mhux qed nifhmek tajjeb. Iwa, mura xi ta' ġejja mu ġew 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 ġew. Sabiha. All right, qed tinkwitani qed narak bla kulur, fuq ċeka x'inhi jibsa l-kuluri. Imma qed narak isek it-tilqaq u jiena ma jiġekx tilqaq għax jiena tekken ħobhom bħalek. Ismani, itlaq minn quddiemi għax m'erridx narak quddiem għajnejja aktar. Sorry. Ħansaqsi xi ħaġa u mmur. Inti ta' sopra tendenzi. Ma tafx il-ċa ħadtu. Sopra tendenzi x'inhuma? Għallihom ħammur. Uħsib. Love you. Hello, dih, jak tibbisa ma sidrek? Ma, għati għajla muħla minn dal-ħodu l-bodigam. Dih, għalfej? Biex jek xaħati dinna xaħħaġa, ma jkun jistaj marina, un kun uqbadni fuq il-recording. Tajba, un. Tajba? Tajba, skolli tajba. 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 Ħazina. Kulla ħażina. Da, ejja ngħidu rajt karozza parkja ta' ħażin. Soltu x'namlu? Ngħidulhom, ħanfaqgħu ilek. Sakemm? Sakemm m'għandekx tutti rapastizzi minn. Ħażina x'hekk ħajqabduna tkun irrekordjata. Mhux hekk! Da ma nistax nitnejku biha. Daħt fottina.
مش كنا لو تفضي كم اكسبيرينس تازي يا بي ننزاوة ننزاوة بريدي ننزاوة مانو شا فاسينا ننزاوة خالص ما لو ردت تسال قطار اش عمل ده الوضو ويك انا جا تسي حديك تسال انت يا كوميساري سيا شامل نوري شامل ده الوضو ورق انا حاسي عبادة ماسا يمي دايبا لسينو لفاي كونتا طيب تا كنا مهفنا نيش ايه ما ديك بوبولاري تا ديك بوبولاري سا يينا هن قدستان ليلة سعوا نعمل تاسل تسق ما يكون امهات نعبات ونطلق لهم يينا ها وان دي شاي دا فيرا هلوة ما دي فيرا جنات لتا ايه فيرا ملا ملا تا كنت يتنتار سعوا وجي ويهد من داتا الكونسيلا وهمبات وقال لي اسمع قال لي تينا الأجهاجة عليش قتن دي بنفون تاعنا فلوف سر هاللي كنا بيش نكمبلو ويك يا بات هالجوة مرت وجبت تسل مازيرا مش طيبة يو اسمعني او قال لي تيني شحاجة زيرا قالو رينات هالجوة جبتو تسل مازيرا هاللي مالي بنوا يكون يستيب دا يملا الفونتانا أمي طيبة الزهرة دي أرى دي نيدا الليلة وقت القديس مخيط وده سيفو ينا تبش هاي كل نام ينا نحسب هاي كل جعل أهلا دراتسي هوني تا مدك خيفو يا ونسنا من هورا القديس تحسب لي لحقو ليه نيد لك لحقو تاين اك تحسب بيه تا شرت اسمع بيلا البوبي فينو ما نفش عدو ما تفاتشاش عدو ما تفاتشاش Issa jiena l-birax, l-birax kelli l-qudissa flaxija ta' t-tiċ, ta' l-għodu kontaw mill-ewel. Ta' fejn mar, fejjat, fejjat, ċet jgħamil? Kellu l-belly dancing. Tajba di ta', tajba ta' l-belly dancing di. Inti misek tibda tgħid iċ-ċajta bħali waqt il-qudiss ta'. Ma jiena mhux qed niċ-ċajta ta'. Jiena vera rajtu ġej hawnhekk li besta belly dancer? U tisa' ħansi tiddaħħal hawnhekk fid-dar tagħha ta'. Għetit l-fanajem? Għani l-kappillan, għax inti raġel. U raġel fuq l-irġiel. U nafdak jena li. U bajnek mul u jimmi se tafdani. Jena u għek, bat nil-isqof. Sabiex jenħuf ma din il-parroċa, u nara kif topera. U s-sibti għet iġri. Għawnekaw, taħwit bir, ta' flus. Ista, ma jibdix ma taħwit li rajt il-fader Robert jgħamil ġendi din il-parroċa? U l-isqof kollox jafe, kollox jgħetlu. Fader Robert. Issa, noddu ġranet sa kem jiġu għal il-Secret Priest. X'inhu ma daw Secret Priest? Il-Secret Priest huma pa' Secret Service, imma tal-Knisja. Id-disciplina tal-Assisin. U ħanejlek, jekk Fader Robert jibqa' sejjer kif nu sejjer, dak mhux se jibqa' qassis. U inti ibda prepara ruħek biex tmexxi din il-parroċċa waħdek. Wahdi, wahdi, Iva, wahdi. Ara kem sen iċċelebra, ara kem sen iċċelebra, wahdi! Badum, dum, uvulli, uvulli! Wahdi, uvulli! Ej, jitt! Tu credi in Dio? Mhux ovvja che credo in Dio, sì, c'è, credo in Dio, sì. Con quel corpo è lui che non crede in te. Allora, che finta ok? Jiena ok, sa kemm daħal da fuq. Iva ma dawk jagħmlu security u x'inhu? A volja fimni, ma nax ma ħaj jisraqni lili. Ara, issa qabbadt il-wili. Biex iċċekkja għandna fuq dan tas-sufrintendenza, kellu jiċċekkja mal-mara. U kif baqa' mal-mara? Ma nafx, mhux tajjeb naħseb, imma di problema tiegħu mhux tiegħi. Għalik ser ta', għax aħna dik tiġi l-problema tagħna, għax aħna il-wili mingħajr il-prim,
Manna xejn. Vera għandek raġun. X'dan nagħmlu allura? Eħ, mhux jgħid il-bda tas-sofrintendenza jew x'il-modu fihu biex jgħid il-ibda li jitlisab u mhux tar-Rumani. Ara, irid ikun naf kollox fuq da. Minu? Il-minu miż-żewġ, min it-tzitu, min il-nantu, x'ħaj ieħor f'nofsinhar u hemm kif ix-xinaja aħra. Kollox irid ikun naf. Fejdi ser qaser tinżil li biċċa xogħol bħal din u mbagħad il-da m'għandix grazzja miegħu. Xorta, jiena u l-wili għandna patta, jiġifier ħanġalu jiġijaw. U jruħ sipota, mhux imbilli mhux se jaħrab minna. Jirranġawhom madana u x'isbu daw. Jeremy, sir, Jeremy Cossa Cooper. Graduat fil-storja ta' Malta dik ukoll Ewropea. Għandu wkoll studju fil-ġeoloġija u l-arkeoloġija. Ew bilha! Għandu premju internazzjonali fl-ufzik! Fusew jien sa kellha. Oh, ifhimni seri, sakemm kont qed aħdeh għal li 20 darba bl-amment tal-linta. Ejt li naqax jien ngħid hi. Sofrintendenza huma dawk in-nies li jaħdu ħsieb il-wirt nazzjonali. Taf li, bħannu tara, ta' darba kelli hawn affari magħhom għax wirriet ta' darba. Iwrit, l-innanti, ħallet li ċurklet tal-daw, tal-żwieġ u lilu nil-bestajen. Imma beres li jiftħu t-testaw, wara li tkun għadda kollox. Test minn dak. Ħallet u li, u defnu għabieħ. Ħad kedda biex lajtu laħi, imma. Għaw, iħad issa. Issa, xandek bżon, minn ta' sofra d-dak. U mux pjaċejra l-pajb, testa, t-ċekja li jekta fil-ġurat, ta' fil-ġurat. Ma fil-ħat ma nista niċċekkja. U mela ċċekkja li ħalli solvuwa u kol dibien. Għax il-Willi marlu l-lok tal-van. U għet, għannu ċekkja l-lok xej fuq l-internet forse nżidlu wieħed taf kif. Ammari, x'aħna nagħmlu għaw? Xej kbir, jien nilħaq tiċċif off-staff tal-prim issa peress li Fredrik ma nafux sar minnu. Veru, Fredrik sar minnu. Efemni, Fredrik li nista ngħidilkom fuqu u għali. Kien il-jun, għarinti, tigra. Yeah, right. Jekk ma fadallek xi tgħid, issa titlaq il-barra x'mandek xalfejn toqgħodha minn għall-permess tal-prim. Inti tkeċċerili minn hawnhekk, minn ġo dar naturali, hawn ġew, jiena ksejtu bid-Damask tista' tgħid, hawnhekk jiena tellajt għall-prim għalhawn ġew tixkew dik tal-Prim-Ministru għall-partit, għall-uliedna, għall-pajjiżna ma jimportax, ma jimportax. Noħroġ minn hawn. U ma taġġaw tarawni nerfess. Il-ħadba ta' Kastilja ħabbad dalbieb, netlaq il-barra darba l-dejjem. Sorry, għalix, għalix, ċavet għalek ġejta mhux. Illum tkellimta miegħu ta', imma m'għandniex baħsib li ngħidu dwar it-tarbija. Imma ma tgħidlux li ħajnduna da. Mhux jinduna. Ġieli żbajt ċari kulur differenti waqqas manduna u ġieli jinduna xi xahar wara. Imma t-tarbija m'intix taħseb fiha mela. Laqqas bissa u Fredrik, di t-tarbija min sejħu ħsieba. Taħsek? Ikun hawn single mother oħra, taqska hawn single mothers fid-dinja. Min qed ħadu ħsieba bil-ħajja tiegħek biżla. Ara kif jista' jkun li tieħu ħsieba, kif jista' jkun? Jista' tara kif inlaħħaq. Where there is a. X'ara? U kont se ngħid xi ħaġa li jissoltu jgħid il-Willi imma min issa ngħidha. Ma ejja naħsbu fit-tarbija nerġgħu. Di għandha bżonn jaħsel missier, għandha bżonn il-father figure. Ma jimux għalek għandililek, u biex taċċaq fader u koll. Tifvintax, jiem mussen u għossib tfal, għara xin nafzak. U għara kollo xorta mussan għajdu li l-Willi, għaxa ħagġa f'qalbi tajli li t-tarbija mish mintijaw, u jekk jisir jaf mussi juhu għost. Xant il-pajp u fit-testibli dak il-lok, għaxa jgħajt norfu bil-Katrina l-vanne. Efem, ma nafx minn. Għajsra u l-għek il-valjen. Itla, ejjat paroli! Xebba katina antik. Kellem tata, kellem tal-dalli. U taf xtemmen li t-tuħu il-devor. Mela serja l-bicċa. Serja ġbin, serja ħafna. Xed t-tamil, mem x-tamil. U mit kif mort?
Jena, lajta u kol minna ndata. Ux għaltlek? Għaltli biex ma ndiffissi, mniħri fej ma jesanix, u? Mara, mux problema kbira. Għax inti mniħrek, fej tista d-deftu daqs kemm u kbir. Ifri, kważi kemm ma jesaw. Taf jen uħad naħseb jen, taf kemm kelli pjanijiet. Kont għalix il-pjiet għajti maħħan sifru d-dinija, jkonna t-fall tarani, papa li li. Insomma. Narak, pras. Ma kollox fottejt. X'namlu moru Santi Ernest? Ma Ernest xirid minna. Tajt, ma jriġ. Jagħmel tiparti bil-popi war nofsinhar, mhux xi żubbun jew x'taħseb? Ma taħseb li nkun qed indefess imnieħri jiena. Jekk tiġi għandi Ernest? Inti d-dar tiegħu ġieli ħabbatti mnieħrek ma x'imkien. Mala lura jesak il-post tifi ma xi ngħidlek. Ejja ma da jaf. Ċoħe, darlin taf, bl-affarijiet kollox, issa bil-bordelli għamilna b'kollox. E daċi xa tirit l-inna biex namlu l-pieċiri. Għax ma jisib xil xaħatti uħre? ċifri, il-ġietaj, illi bħal speċi maċħandu biex jendidna. Għax kullħat jaf kollox. Melaħna għanna morru unajdu l-u b'dar. Mela xim. Penti tajjeb li, bes jent? Ejja. Nispera li jina kollax l-axħar darba li morna bil-delarja spiċċajna f'kantina bil-qalzi ta' taħtu mbat fit-triq. Issa naraw. Niftada, suq, eja, għalla mana. Smattartana. Smattartana. Ara, jilli għandi bżon ta' Abdul Dan Jeremy ta' sofratendenza u ta' konvinċuħ li jaqbad dal-lada mis-sempis liħa u laqas ikkun ma ta' Gandhi ma jitkellimx. Gandhi minnu? Gandhi l-Indjan. Eħ, daw li qasmu id-deliveriħa u bil-moturi. Li għandi kien meċċej indjan, nimba ta' men strajk tal-ġuħ. Eħ, ma l-Alexa buħad ma uġilda. Willi, boħo kja maċħa daqbis. Eħ, jgħidlu, jgħidlu. Jgħidlu. Għax jem, rrit, najgħidlek ta' Il-Primini Sudallin, il-marati għaj, għal-issa għax, tipo, għada minraħ. Ejja, laħħa, għax jinkera laħħ l-ekkina, u nitfaħħa fil-ġelli, u nitmaħħal-pini, breakfast għada! Saret taf bil-pudina ta' Brussel. U jiena u l-pini għadna. Tipo, la taf, bħas bħaxi ta' ma' ta' sax tikxifna, għara, għala, namlu l-ek laffari, l-eni. Fim. X'namek, sir? Nġisow? Sow għada. Għana ġed nifmek sew. Ġifirinti jett tajdli. Li jena mandiċ iktar fuq xiex neddek, allura mandiċ iktar motivazzjoni biex taħdem għalija. Eżatt. Mela rridu nsibu xi ħaġa li timmotifak biex kont tista' taħdem għalija. Braw, dejki, ikollu bżonn jinxaġa ma' fkien. Mela ara, mela il-mara ma sarx nużaw iktar, għas kont int m'għandix tħobbok. Għalissa, u tfal m'għandek xu? Li naf bihom, li ma nafx, għaz biex daq ma tisrax tedni, mux hekk. U l-ġenituri ħallewna. Alla jaħfrilu, u għandu xi ħfrilhom ta'. Mela xi ħabib irid ikun. Issa ddeċiedi, minnu l-aħu ħabib tiegħek, il-pini jew Father Robert. Uwejja, pipe. U qoddimu, issa jiena nista' qoddimu naqbad u ngħidlek hekk diffiċli, oh. Ma tistax tagħżel minn għandna serin. Ara kieku jiena minnek, nuhu l-Father Robert. Għax jekk iktar għandu wiċċu hekk ta' daqqiet. Vera, ta'? Vera, naqbel. Lili għandkom bżonn jew jiena kollox mal-willi nagħmel ir-right hand tiegħu. Eżatt, da qisu ir-right hand tiegħi. Tajjeb, mela aqbad ir-right hand tiegħek. U marru ranġaw li ma ta' sofra tendenza. U jekk ma jenex xinkox li ranġaw li ġaw nibdew, nistaw naqbdu li l-Father Robert. U nibadu ħan tsiħbu. ASAP. Morru l-Father Robert u ġibu ħawl. Wasal ismin li ma jibqax servi għala qassis. Iva, Eċċellenza. Evana, morriġ morri Father Robert. Issa! U santa, konti nibda nara film fuq Netflix, eżatt? Ejja, morru d-domx. Ara, ma tibdiħx minn ajri, ta'?
Mejn, jen? Nispera. Rax. U bekk ħabba Fader Robert tlif ċi tlet episodji ta' Real Housewives. Ba naqra sewdi tat-tarbija. Għax jien nifhmek, naf li żwieġ mhuwiex sempliċi. Hu minni jien meta ddeċidejt li nibda dan il-vjaġġ mal-mulej, għal ma taħsibx ħajti kienet war tużar laqas. Nilli meta l-ħajja tibda titfalek kollox kontra dak huwa l-mument fejn tittoħroġ l-imħabba, imħabtek għall-partner fil-każ tiegħi, l-imħabba għall-mulej. Sir, nasib il-pjantijak ġifu ħati għal għabinna. Ja darba, u birriet, da? Irwiet. Darba, jen urriet, da? Irwiet. Għanek.